Permezz ta' skema offruta mill-Ministeru għall-għawdex bosta dit mhux governativ u entisajiet privati fil-gżira ta' tliet għoljiet ser jibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja. Kemm mill-att ta' restawr tas-sit kif ukoll sabiex jagħmlu titjib fis-sistemi audiovisivi li joffru. Li ma' faċilitajiet jistgħu waslu sabiex jiġu organizzati laqgħat, konferenzi u esibizzjonijiet. Il-benefiċċji jvarjaw skont kemm ikun estensiv il-proġett u għaldaqstant il-benefiċjarju jista' japplika bi proġett maqsum. Fażijiet għaqda mhux governattiva tista' tibbenefika minn massimu ta' 50,000 euro. Bil-gvern ikopri 50% tal-ispejjeż relatati max-xogħlijiet. Dan fil-waqt li entità privata tista' tgawdi minn massimu ta' 25,000 euro. Bil-gvern ukoll ikopri 50% tal-ispejjeż relatati max-xogħlijiet. Sabiex proġett ikun eleġibbli irid ikun applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar fejn hu neċessarju. L-entitajiet privati jistgħu jgawdu mill-għajnuna tal-gvern anki jekk bdew il-proġett. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri sostna li dawn l-għajnuniet huma xhieda ta' kemm il-gvern ippoġġi lil laqdiet mhux governattivi u entitajiet privati fuq il-quċċata tal-lista ta' priorità. Nimaldaqstant aħna ħarsu l-qoddim sabiex ikun hemm absorption tajba kemm min-naħa tal-NGOs kif ukoll min-naħa tas-settur privat sabiex nollu dan il-level u mhux biss nibqgħu niffokaw biex ngħidu hekk fuq it-turiżmu konvenzjonali iżda wkoll nibdew nittargetjaw markets u niċi speċifiċi sabiex inkomplu wkoll ikollna turiżmu ta' kwalità lejn din il-gżira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.